Iktar minn 8 sigħat ta' moviment fir-residenza tal-Prim Ministru fil-Girgenti laqgħat mill-Prim Ministru uffiċjali għolja fl-uffiċċju tiegħu ma' ministri, segretarji parlamentari u backbenchers hekk kif il-Gvern ħabbar ir-reshuffle fil-Kabinett. Imma minkejja li l-Prim Ministru Joseph Muscat talla ritratt fuq Twitter flimkien mal-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia biex jagħti l-impressjoni li kollox jinsab kalmu taħt kontroll, ritratt li fih it-tnejn li huma jidhru jitbissmu u Muscat fisser lil Farrugia bħala ħabib tajjeb l-emozzjonijiet ta' tnejn li huma meta dawn ħarġu mill-Palazz tal-Girgenti juru mod ieħor. Godfrey Farrugia der emozjonat ħafna f'ċerti mumenti kommoss, tant li kellu jieqaf u jgħid lill-ġurnalisti li dan mhux il-ħin li jagħti kummenti. Isa bħala sfiduċja? Napprezza il-mistoqsijiet tagħkom, illum mhux il-mument. Il-Prim Ministru għandu ħafna fiduċja fija, grazzi. Imma inti l-ewwel darba li tħadd fil-politika u mill-ewwel tneħħejt minn Ministru. Il-kommenti tiegħek? Apprezzaw il-moment. Kulħadd Grazzi, kumment minn għandek. Jiġi l-waqt u nagħtuh. Meta l-waqt? Il-waqt huwa nħarsu l-ewwel id-drittijiet u l-ħarsin tal-pazjent u nitkellmu. Imma inti taħseb li fallejt fil-politika tas-saħħa? Inti taħseb li fallejt fil-politika tas-saħħa? Inti trid tgħidli jiena hija ta' biex insaqsik il-mistoqsijiet. Inti il-Prim Ministru neħħik mill-Ministru tas-Saħħa, naħseb il-Prim Ministru jaħseb li fallejt fil-politika tas-saħħa? Għalfejn ma ċettajtx il-portfolio tal-Segurità Soċjali, tal-affarijiet soċjali. Illum mhux il-moment. Nirringrazzjakom, napprezza ħidmietkom, jiġi l-waqt u nitkellmu. Wara l-kummenti tiegħu Godfrey Farrugia kompli miexi lejn il-karozza tiegħu moħbija minn għajnejn il-ġurnalisti fejn kien hemm tistennijh is-sieħba tiegħu id-deputat Laburista Marlin Farrugia. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru ħalla l-Girgenti għal-ħabta tas-6:09 flimkien ma' numru ta' karozzi oħra fost l-oħrajn akkumpanjat mit-Chief of Staff Keith Kembri. Minkejja li l-ġurnalisti provaw jieħdu l-kummenti tiegħu, il-Prim Ministru baqa' sejjer. Il-kap tal-komunikazzjoni Kert Farrugia min-naħa tiegħu qal li m'għandux kummenti x'jgħaddi. Ħadtilna kummenti? Matthew Mamo għal Net News mill-Palazz tal-Girgenti.